like a diamond. Shine bright like a diamond. Din hija Claire Formosa, żagħżugħa Awċija ta' 23 sena. Iżda mhux biss, Claire hija gradwata fil-marketing u llum tmexxi żewġ tieħwienet tal-ħwejjeġ fi stabbiliment f'Taslima. Iż-żewġ tieħwienet ta' din iż-żagħżugħa Awċija b'esperjenza vasta fil-qasam tal-moda jinsabu hawnhekk fi stabbiliment ewlieni fi Triq Biżazza f'Taslima. Ġejna proprju hawnhekk biex niltaqgħu ma' Claire Formosa hekk kif qed tiċċelebra l-ewwel sena mill-ftuħ ta' dawn iż-żewġ tieħwienet. Il-negozju tal-familja Formosa beda f'Għawdex. Il-ġenituri ta' Claire ilhom imexxu xi tip ta' negozju sa mis-sena 1991. Fl-2008 fetħu t-tieni ħanut tal-ħwejjeġ u 4 snin ilu fetħu ħanut ieħor fi stabbiliment ewlieni fi Triq ir-Repubblika fir-Rabat. Jiena bdejt minn meta kont għadni żgħira ta' xi 7. Kont dejjem ngħin il-mami, mmur il-ħanut biex ngħinha u hekk, però l-qudiem xi bdejt jisni ta' 13 bdejt nitla l-Italja mal-mama fieri internazzjonali, postijiet differenti, fashion shows, ovvjament nażlu x-xogħol u ġejt introduced għad-dinja tal-moda iktar diretta. Min hawnhekk nibtet il-passjoni tagħha għall-moda. Eventwalment bdiet tistudja fl-Università ta' Malta fejn hemmhekk komplet fuq l-istess linja. Kif mort l-università, għamilt il-kors tal-marketing BCom. Dejjem kien jinteressani l-kors bħala suġġett marketing. Ovvjament kif bdejt nitalmu, bdejt ninduna li ahead that is my line. U minn fejn nibtet l-idea li jinfetħu żewġ tieħwienet f'Malta? L-idea meta kont l-Università Malta, ovvjament il-kors tiegħi kien 4 snin, jiġifieri f'dawk l-4 snin għext ġo Malta u jekk kien ikolli free time, jekk ma nkunx nista' mmur Għawdex, ħammur Malta shopping, l-ewwel hemm indur. U dejjem kont ngħid isma' ma' min nixtieq li xi darba we grow further, ovvjament further minn Gozo Malta is the next step. Hekk kif spiċċat l-istudji tagħha fl-Università u ġabet degree fil-marketing, Claire iddeċidiet li temalgama dak l-istudjat mal-intraprenditorjat. Għalhekk li f'Ottubru tas-sena l-oħra fetħet żewġ tieħwienet f'Taslima, sena li magħha ġabet sfidi differenti tgħid Claire. L-aħħar sena kienet differenti mis-snin ta' qabel, jekk fejn is-soltu kont inkun università fil-għodu m'għandix aqbet imur xi lecture, kont norqod. Nġib xi skuża x'forsi dik naf, jew nġib in-notes, però ovvjament id-dinja tax-xogħol differenti. Since we found out that anything could happen. Din l-imprenditriċi żagħżugħa tgħid li x-xogħol vera jibda x'intalaq il-ħanut fis-7 ta' filgħaxija. Dak il-ħin taħdem fuq l-istrateġija, il-marketing ta' dawn iż-żewġ tieħwienet, kif ukoll tqassam il-ħinijiet tas-6 impjegati li tħaddem magħha. Ma' Claire nitkellem dwar il-fatt li normalment f'negozju stabbilit l-ewwel jiftaħ f'Malta, imbagħad jiftaħ f'Għawdex u Claire tispjega dan il-fatt b'dan il-mod. Ġeneralment kif qed tgħid iktar ikun jinfetaħ Malta u mbagħad jiftħu branch oħra Għawdex, però being illi aħna l-family business, il-business hija ta' Għawdex, jiġifieri ovvjament l-istar dejjem kellu jkun Għawdex. Ovvja li l-ewwel pass kellu jkun Għawdex u mbagħad minn hemmhekk imur għal Malta. Jekk jiena bdejt minn Għawdex, inħossni li that's a plus, not a minus. Nistaqsija dwar il-pjani tagħha għall-futur u din iż-żagħżugħa b'determinazzjoni kbira tispiċċa l-intervista hekk. The next step within few weeks se niftħu ħanut ieħor ġewwa Għawdex li ħajkun ġo ċ-ċentru ta' Għawdex il-main area u it's quite a big shop, ġifieri ħaj jinvolvi naqa' mhux ħażin effort. Furthermore, wara dik nixtieq li ovvjament inkabbar ġewwa Malta wkoll għaliex issa il-baby tiegħi għalaq sena, issa it's time li naħsbu f'baby ieħor. Jiġifieri
I will never quit. So shine bright tonight, you and I. Kif qalet Claire, iż-żewġ tiħwienet tagħha fil-15 ta' Ottubru għalqu sena miftuħin u fl-okkażjoni ta' din l-ewwel sena mill-ftuħ uffiċjali tagħhom, Claire flimkien mat-tim tagħha ħejjew xi ħaġa ħelwa għall-klijenti tagħhom. Żgur li dak li talmet Claire qed tapplikah fil-karriera tagħha.